Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li matul is-sena li għaddiet Malta komplet tnaqqas ir-rata ta' persuni li jgħixu f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali. Ir-rata f'Malta tal-persuni fir-riskju ta' faqar is-sena li għaddiet kienet ta' 19% li hija 2.7% inqas mill-medja Ewropea li kienet ta' 21.7% li tirrappreżenta ftit aktar minn 109 miljun ruħ fil-pajjiżi Ewropej. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li fl-aħħar 5 snin pajjiżna għamel titjib sostanzjali biex joħroġ lin-nies mill-faqar. Fil-fatt, minn 115,000 ruħ fl-2013, l-għadd ta' persuni f'riskju ta' faqar nqas b'aktar minn 26,000 ruħ sal-aħħar tas-sena li għaddiet. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li 16 pajjiż fl-Unjoni Ewropea għandhom rata ta' persuni f'riskju ta' faqar aktar minn Malta. Fosthom l-Italja, Spanja, Renju Unit, il-Lussemburgu, il-Portugal, il-Belġju u l-Ungerija. Dwar persuni mċaħda mill-aktar affarijiet bażiċi l-Eurostat qal li f'Malta dawn naqsu b'aktar minn 32,000 ruħ. L-istatistika turi li l-għadd ta' persuni f'din il-faxxa tas-soċjetà li fost oħrajn ma tkunx tista' tiekol laħam uħud darbiva u darba le naqsu b'7%. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li din l-istatistika tixed il-ħidma li saret fl-aħħar snin biex aktar persuni joħorġu mix-xibka tal-faqar. Kenna wkoll dak li huwa il-severe material deprivation, ġifi l-faqar materjali ta' natura severa. Illi tlaqna minn 43,000 fi-2013 u llum wasalna madwar 14,000. Kissaqsirien għajdek 14,000 żejda. Imma huwa fatt li ma jista' jmeri ħadd illi irnexxinna fit-8 snin inġibu dawk li qegħdin jgħixu ġo faqar għal 1/3 wieħed minn 3 tal-li kienu 8 snin ilu. Fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, ir-Repubblika Ċeka b'12.2% għandha l-inqas rata ta' persuni fir-riskju tal-faqar fil-popolazzjoni tagħha, waqt li l-Bulgarija b'32.8% għandha l-ikbar rata ta' persuni fir-riskju tal-faqar fil-popolazzjoni tagħha. Intant il-Eurostat qal li Malta hija fost l-inqas pajjiżi li għandhom nies jgħixu f'familji b'intensità baxxa ta' xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.